Erceveit mesaj minant Esur Georg de Bono maruf pala ittillu għalli Templar Knight illum rajtek il-qoddis ta' San Bastian u ma stajċ nieqaf inħares lejk għax nammirak għax għalkemm in-nies ituk bis-sieq xorta tibqa' tiġġieled leħej in-nies ma jtunix bis-sieq mela jiena xi futbol. Dika illi it-Templar Knight jibqa' jiġġieled dik hija karatteristika ta' Kavallier Templar, for he is a warrior. Jiena naħseb illi Georg kien ma sieħbu jekk ikolli ngħid this morning għax rajtom u għad għat naħseb dawn isegwuni on Facebook. Georg għalli tista tagħmilli video titkellem fuq id-diska Gangnam Style u tispjega għala din id-diska għalet biljun play mela. Gangnam Style hija single K-pop tal-mużiċist mill-Korea t'isfel PSY. Ħarġet f'Lulju 2012 ta' din is-sena u fil-21 ta' Diċembru 2012 jiġifieri prattikament jumejn ilu il-video ta' Gangnam Style sar l-ewwel video fl-istorja tal-internet li rawh aktar minn biljun darba. Issa biljun huwa 1,000 million. Sewwa jiġifieri 1,000 għal miljun darba. Fit-22 ta' Diċembru 2012 jiġifieri l-għada prattikament sal-bieraħ sewwa il-video mużikali ta' Gangnam Style kellu aktar minn biljun u 25 miljun view fuq YouTube u huwa għalhekk l-aktar video li rawh fuq YouTube wara li Gangnam Style kisret ir-rekord illi kien hemm qabel illi kien għand is-single baby ta' Justin Bieber. Il-frażi Gangnam Style tirreferi għal stil ta' ħajja assoċjat mad-distrett ta' Gangnam ġewwa Seul. Issa Georg kif għadtilkom talabni nispjega għaliex din id-diska għalet biljun play. Jiena minn skont ma sibt on the internet is-suċċess enormi ta' din id-diska huwa minħabba il-beat mużikali tagħha illi huwa keċi ħafna tal-widna u jindara malajr u anke minħabba il-movimenti tas-sfin tal-kantant ta' PSY jidru illi il-mod ta' kif jisfen
PSY jidher illi intogħob ħafna u wkoll ikkontribwixxa għas-suċċess fenomenali ta' din id-diska. Issa jiena bħala Templar Knight l-iktar parti mill-video illi oġbitni huwa meta il-kantant jara il-warrani ta' dik it-tfajla u jibda sejjer xi ħaġek dika s-silta verament oġbitni. Jiena nispera illi littillu ikkuntentajtu u nixtieqlek sur de bono il-kumplament tal-festi t-tajba.